Wara li f'Mejju li għadda l-poplu vota favur id-divorzju u f'Lulju l-liġi ġiet approvata fil-Parlament, issa jmiss illi tibda tidħol fis-seħħ. Madankollu l-Gvern għadu ferm il-bogħod fil-preparamenti neċessarji għal-liġi tad-divorzju qal il-kelliem ewlieni laburista José Herrera. U qal il-kawżi tad-divorzju ser jibdew jinstemaw quddiem il-qorti tal-familja li x-xogħol qudiemha fl-aħħar snin żdied sostanzjalment. Hemm ħafna xogħol blura u dan qed jaffettwa l-kwalità tal-ħajja ta' ħafna nies apparti li jippreġudika l-ulied tal-ġenituri involuti f'dawn it-tipi ta' kawżi, tenna l-kelliem ewlieni tal-ġustizzja. Il-kelliem ewlieni laburista tal-ġustizzja José Herrera esprima tħassib tiegħu hekk kif il-volum ta' xogħol quddiem din il-qorti ser jerġa' jiżdied appena l-liġi tad-divorzju tidħol fis-seħħ. Madankollu l-Gvern għadu lura fil-preparamenti neċessarji u mhux jinvesti f'riżorsi adekwati għal din ir-realtà ġdida tal-qrati tagħna. Fi kliem José Herrera din is-sitwazzjoni ta' nuqqas serju min-naħa tal-Gvern se tħalli reperkussjonijiet gravi fuq l-amministrazzjoni tal-ġustizzja bi preġudizzju għaċ-ċittadini Maltin.